Il-Ministru Konrad Mizzet jibqa' jarmi l-assi ta' pajjiżna. Dan huwa aġir ta' Ministru jew injorant jew korrott. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt il-programm Miswed fuq l-Abjad u kien qed jirreferi għad-dil tal-art fil-bajja ta' San George fejn art li tiswa mal-biljun euro se tingħata għal 51 miljun. Biex għandek abbilta ta' beħ ta' 1000 miljun. U tbiħħa b'51 miljun. Jiġġudika il-poplu da Konrad Mizzi għandu xibqa' hemm u għandu xibqa' jarmi ibiħ jikkalpesta dawk li huma l-assi ta' pajjiżna. Mistoqsi mill-avukat Frank Psajla dwar il-faqar, Adrian Delija qal li ma tistax toffri soluzzjoni qabel ma tara fil-problema u l-problema hi l-mudell ekonomiku tal-gvern. Mela l-ewwel il-gvern irid jgħid jien gvern soċjalist li fallejt totalment milli ngħin nassisti u nirrikonoxxi l-fqar fost il-fqar, il-batuti u l-vulnerabbli. U rridu naraw min huma u kemm huma. Irrid ikollna ċifri ta' kemm ħajspiċċaw barra minn darhom minħabba t-tibdil fil-liġijiet tal-proprjetà. Irridu nkunu nafu kemm hawn nies żgħażagħ li mhux qed jieħdu loans. Irridu nkunu nafu kemm hawn nies żgħażagħ illi ma jistgħux jikru. Fl-isfond tas-saga tal-bastiment Sea-Watch 3, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem b'mod ġenerali dwar l-immigrazzjoni u sostna li l-gvern ma jistax ikompli jabb bil-popolazzjoni b'iktar nies. Għandha tkun dejjem tiġi rispettata l-liġi internazzjonali tal-baħar. Iżda fuq kollox, il-priorità tibqa' li jkunu salvati il-ħajjiet. Meta jkun hemm il-ħajjiet tan-nies fil-periklu, meta hemm 5 tfal illi l-hom ġranet fuq il-baħar u jafu imutu dik tieħu l-ikbar priorità. Aħna ma nistgħux nippritkaw li aħna l-partit tal-ħajja, ma nistgħux nippritkaw li aħna nemmnu fil-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali u mbagħad ma nagħmlux minn kollox biex insalvaw in-nies li jkunu ħajmutu. Kompla dak li jiddeskriva bħala l-aktar perjodu mqalleb fil-ħajja tiegħu kompla jsaħħaħ id-determinazzjoni tiegħu li jkompli jaħdem. Adrian Delija ringrazzja l-kull min taħ l-appoġġ f'dawn il-mumenti. Mistoqsi dwar jekk il-kwistjonijiet tal-ħajja privata tiegħu mhumiex qed itelfu mill-qadi ta' dmirijietu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb hekk. Jurini li ma' appuntament fallajt, li ma' avveniment ma' morċ, naħseb mort iktar minn qatt qabel, li ma' dibattitu ma' milx, ma' stedinx, ma' rbaħx, li ma' press release ma' rilaxxajx, li ma' item, agenda, issue, materja li kien hemm pertinenti f'dan il-pajjiż ma ħriġ fuq quddiem personali ħafna drabi meta setgħu għamluha oħrajn u għamilta b'focus, b'kjarezza, b'saħħa u b'iktar determinazzjoni. Tenna li kull darba li jkun hemm xi ċaqliq fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika li jkun favorevoli għal Partit Nazzjonalista jew għalih dejjem tinbet xi ħaġa f'tentattiv biex il-ħidma tiegħu tiġi mfixkla. Jiena naħseb illi hemm ftit illi kull darba li jaraw il-Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista jimxi l-qoddim, javvanza, jitla l-aħħar survey, imxejn aggregita 10 punti perċentwali, 7 illi tlajtien, 3 li naqas Joseph Muscat, u da mhux qed ngħidu bl-ebda disprezzi u fatwali, kull darba li jkun hemm survey pożittiv, jitwilet xi ħaġa, jinbet xi ħaġa, jiġi manipolat xi ħaġa biex jipprova jimmina il-kredibilità tiegħi u tal-Partit Nazzjonalista. U temm li l-2019 se tkun sena li se tiddefinixxi l-Partit Nazzjonalista li dejjem issaħħaħ meta kellu l-elementi kollha kontrih. Ħadd tkun sena li tiddefinixxi mhux biss il-Adrian Delija illi ħajgħaddi minn ġannar u joħroġ iktar b'saħħtu, imma lill-Partit Nazzjonalista illi ħajuri illi meta nkunu fl-ar żmien, meta nkunu taħt l-ar attakki, meta jattakkawna minn kullum kien, hemmhekk tkun l-ikbar sija tal-Partit Nazzjonalista. Tkun l-ikbar opportunità li noħorġu iktar b'saħħitna, iktar riġuvinati, iktar akkaniti biex nagħmlu tajjeb. Kien iċwiereb Net News.